Il-Kummissjoni dwar il-Vjolenza bażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika iddiskutiet is-sejbiet ta' riċerka b'rabta mal-esperjenzi abbużivi fit-tfulija. Fil-fatt waqt il-konferenza intitolata Nipproteġu l-itfal mill-vjolenza ġew ippreżentati s-sejbiet ta' riċerka bit-tema Sigurtà fit-tfulija, studju ta' prevalenza dwar esperjenzi abbużivi fit-tfulija f'Malta. Din ir-riċerka l-ewwel waħda tax-xorta tagħha f'pajjiżna saret minn riċerkaturi mid-Dipartiment tal-Istudji tat-Tfal u l-Familja fih dan il-Fakultà għall-Ħarsien Soċjali fl-Università ta' Malta. Ir-riċerka stħarġet dwar il-prevalenza ta' esperjenzi abbużivi fit-tfulija fejn dawn is-sejbiet jindikaw li fost il-forom ta' abbuż l-aktar prevalenti huwa dak fejn it-tfal jesperjenzaw vjolenza mill-aħwa u minn dawk ta' mparhom. 75.3%, segwit minn dak fejn it-tfal jesperjenzaw trattament ħażin 61.4% u dak fejn it-tfal ikunu xhieda tal-vjolenza domestika 52%. Bħala medja, nisa li għalqu 17-il sena esperjenzaw vittimizzazzjoni fit-tfulija tagħhom aktar mill-irġiel. Din l-istatistika nġabret permezz ta' stħarriġ kwantitattiv ma' kampjun rappreżentattiv ta' 433 parteċipant li għandhom bejn 18 u l-24 sena. Il-Kummissarju dwar il-Vjolenza bażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika, Audrey Friġġieri, saħqet dwar l-importanza li jkollna riċerka lokali li tirrifletti r-realtajiet tas-soċjetà Maltija kontemporanja għal kitba ta' politika dejjem aktar effettiva dwar il-vjolenza domestika u l-effett li tintħalli fuq it-tfal, iż-żgħażagħ u l-familji. Il-konferenza ndirizzaw wkoll il-Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza Helena Dalli, il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard u s-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg.